F'Ottubru li għadda, l-indiċi tal-produzzjoni industrijali żdied b'1.9% meta mqabbel mal-istess xahar fl-2022. L-indiċi tal-produzzjoni industrijali u l-indikatur taċ-ċiklu tan-negozju u kull xahar jieħu qis bikri tat-tibdil fil-volum tal-produzzjoni industrijali tan-negozji domestiċi fil-manifattura, l-enerġija u l-barrieri f'pajjiżna. L-akbar żieda kienet irreġistrata fil-produzzjoni ta' prodotti kimiċi u tal-farmaceutika b'26.2%, segwita mill-produzzjoni ta' prodotti tal-ikel u x-xorb u dik ta' manifattura oħra. Minħa l-oħra naqset fost oħrajn il-produzzjoni ta' prodotti tal-computers, tal-elettronika, vetturi bil-mutur, tal-plastik, tal-injam u tal-karta. F'Ottubru tal-2023 il-produzzjoni tal-enerġija u tal-oġġetti tal-konsum żdiedu b'8.3% u 6.1% rispettivament.